Wara l-maltemp jiġi l-Bnazzi. Ġi l-Bnazzi għax għandna gvern seren fil-ħidma tiegħu u dik hija d-differenza ewlenija bejn dan il-gvern u min jimmilita kontrih. Hekk beda d-diskors tiegħu il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fl-ewwel attività politika lura fil-lokalitajiet wara l-pandemija fil-Mosta. Serenità u fiduċja. Dik is-serenità li mbagħad tinqaleb fiduċja magħna aħna gvern tal-kelma. Li jekk jagħti kelma ta' fejn qiegħed miegħu. M'aħniex gvern li niddelettaw bil-manuvri minn wara. Qatt ma kienet l-istil tiegħi u qatt ma se jkun. Aħna dak li tara huwa dak li hu. Il-Prim Ministru qal li dan qed jiġi nnutat mhux biss f'pajjiżna imma anki barra minn xtutna u hawnhekk irrefera għaż-żjara tal-Prim Ministru Libjan f'Malta aktar kmieni din il-ġimgħa. Qal li l-fiduċja ma' pajjiżi oħra hija relazzjoni komplementari li mhux faċli biex tibniha, faċli biex titlifha u kontinwament trid tibqa' taħdem biex issaħħaha. B'referenza għal dak li qed jiġri f'Lampedusa, il-Prim Ministru qal li f'pajjiżna rażżanna l-influss tal-immigranti u dan mhux b'kombinazzjoni. Jekk tħalli l-affarijiet tal-kombinazzjoni, ngħidilkom sa dalodu stess. Għandek dajsa wara dajsa wara dajsa ġejjin lejn pajjiżna. Ta' kuljum. Din hija regola ta' kuljum. Forsi intom ma tkunux tafu, ħafna ma jkunux jafu. Ta' kuljum aħna jkollna mijiet immigranti ġejjin lejn pajjiżna. Jew lejn pajjiżna, jew lejn Lampedusa. Bil-ħidma li aħna din nagħmlu mal-Gvern Libjan, u nisħaq il-ħidma mal-Gvern Libjan, rażżanna dak l-influss immigranti lejn pajjiżna. Dwar l-aspetti differenti li ġabet magħha l-pandemija, il-Prim Ministru semma l-aspett mediku li fil-waqt li sal-lum pajjiżi oħra ma jistgħux jirkupraw b'numru ta' infezzjonijiet u mwiet, f'pajjiżna hawn normalità assoluta. Fuq l-aspett ekonomiku li sansitra ġie rikonoxxut mill-Kummissjoni Ewropea, Dr. Abela qal li dan is-suċċess sar għax il-Gvern kien iffukat, anke jekk kien għadu dieħel fit-tmexxija wara l-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. L-għada li l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna, il-Prim Ministru qal li jinsab sodisfatt u kburi bir-riżultati li nkisbu fl-aħħar xhur, imma jrid jara li għada jkun aħjar millum. Qal li wara dan kollu tibqa' kruċjali l-fiduċja li trid tkompli tingħata lill-klassi tan-negozju f'pajjiżna. Aħna naħdmu b'mudell li ta' fuq iva rridu nħalluhom jaqalgħu iżjed flus, imma ma ninsew qatt liż-żgħir, lill-batut, lill-fqir. Għax aħna gvern soċjalista. Gvern li jħobb liż-żgħir, lill-batut u lill-fqir. U li ma nistgħu ninsew qatt li dawk huma l-eruq tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru qal li l-eruq tal-Partit Laburista huma msejsa fuq l-imħabba lejn il-pajjiż u huwa għax iħobb lil pajjiżu li din il-ġimgħa se jmur quddiem il-Kunsill Ewropew biex iġib l-akbar baġġett għas-7 snin li ġejjin. Spjega li minkejja li dan jaf ikun diffiċli frott il-ġid li nħoloq f'Malta fl-aħħar snin se jaħdem biex iġib l-akbar baġġett għal pajjiżna. Mhux se nġibu skużi. U mhux se ngħidu għax l-istatistika qiegħda kontrina, minkejja dan se naħdmu biex inġibu l-ikbar baġit għal pajjiżna.